ġiet installata sistema ġdida ta' dwal permezz ta' enerġija solari fi Xlendi. Dan bħala parti minn proġett pilota li naqqas drastikament it-tniġġis tad-dawl fl-inħawi. Fi Xlendi ġew installati 13 minn dawn l-arbli. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega li t-tniġġis tad-dawl ittieħed f'konsiderazzjoni u għalhekk dawn id-dwal ġodda qegħdin jinxtelu meta jkun hemm bżonn u bl-ammont neċessarju. Dan bl-użu ta' intelligent lights motion sensors u għalhekk ikun hemm id-dawl biss meta meħtieġ. Qed nagħmlu użu intelligenti wkoll u użu ekonomiku mill-enerġija li proprju wkoll qiegħda tiġi harnessed permezz ta' sistemi fotovoltaiċi. Qegħdin naraw li dan il-proġett ta' sistema elettrika qiegħda taħdem mod tajjeb u nħarsu l-qudiem ukoll sabiex inkomplu issa nimplementaw f'żoni oħrajn sabiex inkomplu wkoll nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna anke fejn tidħol il-light pollution. Il-Ministru Camilleri stqar li huwa l-ambjent ta' madwarna li jsofri mit-tniġġis li nikkawżaw fosthom permezz tad-dawl u għalhekk din l-inizjattiva hija turija ċara li l-Ministeru għandu għal qalbu l-ħarsin tal-ambjent u li kontinwament jaħdem għal Għawdex aħjar.